Fil-jiem li għaddew l-iskwadra ta' kontra droga arrestant 3 persuni brabta ma' qabda oħra ta' droga b'valur li laħħaq 20,000 ta' euro. B'kollox il-pulizija interċettaw 2 kilogrammi droga kannabis u diversi pakketti ta' trap abjad suspettata kokaina jew ketamina f'proprjetà f'Marsa Skala. L-irġiel Bulgaru u 2 Maċedonjani se jiffaċċjaw l-akkużi brabta ma' dan il-każ. Dan żvelaħ l-Ispettur Jonathan Paċ waqt il-programm VUVA. Huwa qal li l-valur ta' din id-droga qatt trid tkun stmata, però fakkar li blokka ta' kokaina waħda tiswa madwar 50,000 euro u qabel tinbih tinqata' f'diversi biċċiet. U għalhekk li jgħid li l-valur ikunu laħħaq l-eluf u l-miljuni f'dan in-negozju li jsejjaħlu Maħmudx. Jirreferi għal rabta bejn il-qagħda ġeografika ta' Malta u traffikar. Bħala portit fl-Ewropa fejn jidħol is-Sawt, Malta nafu kemm da punt perfett għat-traġit semmejna mis-South America għal kumplament tal-Ewropa għal fuq. Però ovvjament aħna naraw ta' Malta għal fejn popolazzjoni 500 qed tifhimni kemm din. Però fl-Ewropa meta tsemmi portijiet bħal l-Olanda, Antwerp, hemmhekk hemm portijiet ferm ikbar li jiġu użati wkoll. Malta kif semmejt inti qiegħda punt kruċjali ħafna fejn dan qiegħda transit għall-Ewropa kif ukoll għall-East. L-Ispettur Paċ qal li nies li tressqu l-qorti fuq użu naqsu minħabba li min qabad fuq użu personali jitressaq f'tribunal u mhux il-qorti. Min-naħa l-oħra n-numru ta' dawk li tressqu fuq traffikar baqa' stabbli mill-2017 ftit aktar minn 100 persuna fis-sena. Nixtieq nieħu dal-punti vajmej biex in-nies jkunu jafu meta jixxu dik il-gramma kok biex jiġbduha daw iż-żminijiet forsi jkunu iżjed ta' konoxxenza ta' xemm f'dil-modu fil-gramma kok. Meta ħna nitilgħu niġdu, jien ma ngħidx sibt kilo kok, ngħid sibt sustanza bajdan hija suspettata kokaina eċetera. Mhux ovvja li jkun qed tirreferu għal mhux ovvja. Biss Paċvil ċertu grupp ta' nies ftit li xejn jużaw kokaina, imma tkun trap abjad bħal paracetamol infajak li jiġi jinbih bħala kokaina. L-Ispettur qal li għalkemm l-użu tal-kokaina żdied mhuwiex veritier min jagħti l-impressjoni li kulħadd qed ipejjeb jew jieħu droga u qal li l-korp qed jaħdem biex jeduka li żgħażagħ ma jaslux f'ħajja ta' kriminalità u qal li l-pulizija qed taħdem u tinvesti sabiex tindirizza wkoll reati ta' ħasil ta' flus li ġejjin bħala konsegwenza ta' droga. Fakkar li l-liġi snilu kienet inbidlet biex persuna li titressaq il-qorti fuq ammont ta' flus suspettus li jkollha fil-possess tagħha tkun li trid tipprova għaliex għandha dawk il-flus u mhux il-pulizija.